Dan huwa Franz Caruana li llum jgħod 83 sena. 60 sena ilu kien għodda b'waħda wara t-traċedja li ġrat fil-qadem fil-Libja. F'din it-traċedja mietu 16 persuna, 15 Malti u l-kaptan. Franz kien qed jaħdem ġewwa l-Libja bħala parti mill-inġiniera Maltin mal-Armata Ingliża. Caruana għalinna kif minħabba raġunijiet personali rid jiġi Malta malajr u kien se jinżel ma' dan l-ajruplan flimkien ma' tim ieħor tal-Armata. Iżda kif mar hemmhekk il-bib ingħalaq hekk kif l-ajruplan kien mimli u hawnhekk u wara din it-traċedja. U għat li sa nipprova itellani l-Franza għalli biex ninżel u nimri l-għar x'kienu diġà ħajal u l-bibjen biex min jitilqu. U għalli biex nistennew, meta stennejna ftit biex narawhom sejrin. Għat il-taksja, l-aeroplan kif għata jistużaw solari, ħat iżbita mal-art, u tart ġwina għatat minnom. Caruana spiega magħna kif il-ġwienaħ ingħalqu t-tnejn u l-ajruplan kompla jitkaxkar u qabad ħuġġieġa. Hawnhekk huwa għalinna kif ra n-nies minn ġewwa l-ajruplan jippruvaw jaqbżu l-barra u bin-nar magħhom jaqbad. Caruana spjega li wara din it-traċedja huwa flimkien ma' oħrajn li salvaw minn din it-traċedja ħadu ħsieb sabiex iġibu l-katavri jiġu lura Malta għal difna xierqa. Meta ġejna bit-trakkiet mobbin, ġibna l-trakkiet kollha bil-ċoff iswed, niftakar, għax qabduna konna mor nixtri minn Tobruk biex nixtri żigarla sewda. Caruana imbagħad ġie Malta b'vapur flok b'ajruplan. Il-15 Malti li huma vittmi ta' din it-traċedja li semma magħna Franz Caruana jinsabu hawnhekk fiċ-ċimiterju militari ta' Pembroke. Franz Caruana għalinna x'ħass dak il-ħin x'inrat traċedja quddiem għajnejh. Jiena ħassejt suppost inħsatt. Għadt il-Madonna rfatni minn xahri biex ma ħallinix nitla'. Anke fil-salek katlu li kemm jgħid. Għalli tara għalli kikun mort fuq, għalli kont tibqa' magħhom ukoll, għalli kont laki. Caruana għalaq magħna l-intervista b'dan il-mod. Naħseb tul ħajtek di tibqa' markata żgur. Tibqa'. U meta tisma' ċarfu iktar u iktar tibqa', tibda ġib qudiem għajnejk, l-istampa li rajt qudiem għajnejk.